Bħalissa l-Power Station tal-BWSC f'Dellimara qed taħdem fuq prova. Liema prova skont il-Ministru Tonio Fenech mistennija tiġi fit-tmiema ġimagħtejn oħra, meta l-impjant jgħaddi għand Lene Malta biex jibda jopera b'mod uffiċjali. Matul żjara fl-impjant ta' Dellimara Tonio Fenech qal li dan il-pass għandu jwassal biex nofs il-Power Station tal-Marsa li hija kundannata mill-Unjoni Ewropea tieqaf topera. In-nofs li ieħor jaqaf jopera la darba jibda jaħdem l-interconnector li skont Fenech suppost jitlesta sa tmiem is-sena d-dieħla. Fi żjara tiegħu l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kompla jiġġustifika d-deċiżjoni tal-Gvern li jmur għal heavy fuel oil, l-aktar żejt li jħammeġ. Ovvjament, evidentement bil-prezzijiet tas-swieq kif inhu il-fuel oil u d-diesel jaqblinna nużaw il-fuel oil. Dan fl-istess ħin li l-Gvern ħareġ tender għal studju biex l-impjant f'Dellimara jibda jaħdem bil-gass. Mistoqsi dwar dan il-Ministru qal li dan kellu jsir fuq talba tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea talbet lil Malta u lil Ċipru nissottomettu l-istudji tekniċi ta' dak li jrid isiru l-finanzjament jew biex tkun tista' tittieħed id-deċiżjoni f'dan il-budget, u allura this is the moment. Matul iż-żjara sar magħruf ukoll li b'kollox se jkun hemm bżonn container u nofs kuljum biex jintrama fih l-iskart tossiku. Dan l-iskart mill-impjant ta' Dellimara jittieħed il-Freeport minn fuq l-art u jiġi esportat lejn l-Italja jew Spanja. Dwar il-menti ta' residenti xlukkajri dwar riħa li kienet qed tkun iġġenerata mill-impjant, Tonio Fenech qal li qatt ma kien stabilit li l-Power Station kienet is-sors. Jiena qatt ma ġie identifikat li dik ir-riħa kienet ġejja neċessarjament mill-impjant. Fiż-żjara l-Ministru tal-Finanzi esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li l-Power Station tal-BWSC hija waħda mill-10 proġetti nominati għal premju dwar l-innovazzjoni. Għalli anke jekk ma nirbħux, it is out of 200 one of the top 10, diġà huwa messaġġ importanti